Nżamm taħt arrest it-tielet uffiċjal ta' pulizija implikat fil-każ ta' abbuż fuq persuni barranin. Dan kif wara li kien qiegħed miżmum irrikoverat fl-isptar Mater Dei Luka Brinkat ta' 20 sena minħal qormi tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Monika Vella, kużati li waqt li kien fuq xogħlu bħala pulizija flimkien ma' żewġ uffiċjali tal-pulizija oħrajn ħataf mitriq sawwa tuħalla f'post imwarrab lil persuna barrani. Brinkat kien rikoverat fl-isptar wara li l-ġimgħa li għadda kellu jiġi rikoverat għax waqt l-arrest il-menta minnu ġef f'sidru. Fil-qorti intqal kif allegatament flimkien ma' Rika Mifsud Grek ta' 22 sena residenti l-Florjana u Jurgen Falzon ta' 24 sena minn Santa Venera waqt ix-xift ta' filgħaxija kienu sabu persuni barranin abbuhom u ħaduhom f'post imwarrab bħal qormi sabiex sawtuhom u ħalluhom midruba l-riħhom. Fil-waqt li l-qorti ma taċ il-libertà provviżorja lil Brinkat iżda żoħġat l-akkużi miġuba kontrih. Matul il-jum tal-ħadd stresqu l-qorti żewġ uffiċjali oħrajn fejn intqal kif matul il-jum tal-ġimgħa tliet kollegi tagħhom taw xhieda bil-ġurament, xhieda li waslet sabiex jiġu arrestati tliet kuntestabli żgħażagħ. Fil-waqt li fil-qorti nagħtu ukoll li ġew identifikati tnejn mill-vittmi li allegatament ġew imsawta mit tliet uffiċjali tal-pulizija. Prosekuzzjoni deru l-avukati Kylie Bonnet u Anthony Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispetturi Joseph Merċi u Omar Zammit għall-akkużat der l-Avukat Franco De Bono. Każ issa se jibda jinstema' fil-jiem il ġejjin.